Laqda mużikali San Leonardo qed iżżanżan każin ġdid fl-okkażjoni tal-festa titolari ċċelebrata fit-tmiem din il-ġimgħa. Id-direttur artistiku Carlos Kembri spjega li s-soċi ridu każin bi stil modern ħafna anki fuq livell arkitettoniku. Filwaqt li l-Knisja li tinsab ma' ġenb il-każin imbniet bi stil barokk, il-każin ixebbaħ sur mibni fuq stil modern biż-żonqor li qed jipproteġi l-Knisja filwaqt li ħares il-qudiem faċċata miżawda b'referenzi għall-mużika. Fiha sim vertikali minn fuq s'isfel. Il-ħames linji li jirrappreżentaw in-noti mużikali, l-iskroll tal-mużika, kif jidħol id-dawl. Waqt li jiena qed inħares minn ġol Knisja u qed nara ħajt kważi lix, bil-kontra min-naħa tal-ġnien ta' wara qed nara daw it-twieqi li qed ituni kurżità biex nidħol ġewwa. Kompla jgħid li malli tidħol l-erba' ħitani tal-każin ġew trasformati bħal qisek dħalt fil-Mużew tar-Raħal. Il-każin tan-nar, il-lob tan-nar, il-bandalori, it-tim tal-futbol, kollha huma miżġa, kollu huma maqudin fuq il-ħitan u bqa' ċert li jekk inti mir-Raħal taħal Kirkopju u għandek xi mir-Raħal, żgur f'xi wieħed jew ieħor qed tolqot xi ħadd li jiġi minnek. TVM News tkellem mal-President tal-Laqda Mużikali San Leonardo Luis Zammid dwar dan il-proġett li ġibet lajn ta' bosta, mhux lanqas id-dilettanti tal-festi. Spjega li fil-passat l-Laqda ħabtet wiċċa ma' diversi problemi legali marbuta mal-kera tal-każin l-antik. Iżda wara snin tilajnu niżlin il-qorti xtraw biċċa art li fuqha nbena każin ġdid f'Jamant. Wasalna fl-aħħar biex il-lestu jien kważi norqod kien jonqosni hawnhekk, jiġifieri li nista' tad-dar tinsihom, il-partner tiegħek tinsija kompletament. Dedikazzjoni kbira. Il-binja fija wkoll sottoterrana l-attivitajiet li ma jtelfux ħidma oħra fil-każin u sala kbira għat-tagħlim tal-mużika fl-ewwel sular. Barra minn hekk inbena wkoll studio biex jibdew isiru l-podcasts. Robert Desira huwa wieħed minn għexieren ta' volontira li middew idejhom għax-xogħol. Jien hawnhekk ilu jinbena xi 10 snin u kont wieħed minn tal-ewwel li jgħintom fil-ġebel, rfajna ħafna ġebel u affarijiet minn dawn. Ix-xogħol tiegħi kien li kont issi fil-bathrooms, poġġieħ ta' madum, u mbagħad beda x-xogħol tal-faċċata. Sostnew li din il-ħolma saret realtà biss bis-saħħa tal-volontira li jum wara jum, kemm mill-lat finanzjarju u kemm fix-xogħol tal-idejn ma waqfux b'ħidmithom biex iwettqu dan il-proġett. Il-President taħajr ukoll lill-Gvern u l-Unjoni Ewropea għal fondi li jingħataw biex ikopru ħafna mill-ispejjeż.